Inselmi l-kom għal-program jħor Mr. Fisherman. Fil-fat, ninsab diġa jgħat fuq id-dajsa ġewwa l-marina tal-imsida fej se noħorġu nistadu. Bħas-solt waħna nispjegawkom li l-aktar ħaġa importanti ġewwa l-programmi ta' Mr. Fisherman huwa li mhux li naqbdu l-ħut, huwa sabiħ li naqbdu l-ħut, iżda li aħna nwasslu lit-telespettatori tagħna l-sajjieda, it-teknika, in-novità ta' affarijiet li wieħed jista' juża biex jaqbad iktar ħut, insomma nistgħu ngħidu li l-iktar ħaġa importanti hija li aħna nkunu armati tajjeb. Iva, illum se mmorru nrejxu għall-Lizz. Forsi m'għandix dubju li ħafna nies jafu bil-ħuta l-Lizz. Barakuda li daħlet fl-istut tagħna kemm xejn 18 snin ilu minkejja li kien hemm ammont sostanzjali kull sena, iżda nista' ngħidu li daw l-aħħar 5 snin kull sena jidħol ħanajt hekk b'abbondanza kbira u jista' jagħti pjaċir kbir lis-sajjieda Maltin u Awċin. Il-karattru tal-Lizz, il-Lizz iħobb ħafna joqgħod mal-kosta, fil-fatt anka ġol portijiet juhu pjaċir ħafna għaliex isib xiekol, ġiviri ifittex huwa predatur b'saħħtu ħafna, jahuta tajba ħafna għallikel u ifittex ħafna anka ġieli pereżempju issibu anka ġo xi kons għaliex iħobb daw l-isparli, vopi, ħudżajr li nistgħu ngħidu jiekol fuqhom. Kif jinqabad il-Lizz? Il-Lizz għandu ħafna ħafna sajdiet differenti. Iżda waħda mill-iktar popolari nistgħu ngħidu li kibret ġo x'tuttana Maltin huwa l-spinning minn fuq l-art. Wieħed jista' jarma għall-spinning minn fuq l-art billi jkollu ħuta artifiċjali. Ovvjament jiena inħobb nistadu ħafna iktar minn fuq dajsa iżda din naraw ħuta bitlet tikrapar jew żewġ tikrapar bil-holographic ilek ħafna, inti tista' tuża ċomb differenti u trejjixlu kemm fil-għodu kmieni jew inkella għall-inżul tax-xemx, jiġifieri minn xi l-erba' u nofs il-ħamsa sadlam. Tajjeb li wieħed jgħid li anka meta ikonna l-qamar il-Lizz imiss ukoll. Iżda x'inhi hija l-iktar ħaġa favorita li jħobb il-Lizz bla dubju ta' xejn hija ħuta friska bħalna u x'hekk aħna meta jkollna xi platrix noħdu biexir iktar bih. Għalhekk fil-fatt magħna se jkollna lil Clayton Camilleri li huwa l-mistieden tagħna ta' din il-ġimgħa, fil-fatt qed ninnota li diġà wasal full post, inselmulu għaliex ma' Clayton se mmorru sajda partikolari, sajda differenza. Ħanużaw sistema b'teknika ġdida li intom żgur se tinteressakom u ħataraw daqsxejn kif jista' jinqabad il-Lizz. Nsabu diġa ħirġin ħanajtek mill-port ta' Marsamxet u ħammorru fil-port il-kbir fej ħanajtek qed nisperaw li nfittxu il-manġanza, nfittxu ħanajtek il-bejt fejn jattakka il-Lizz u aħna hemmhekk se niżlulu il-ħanajtek il-gadget li għandna li se nwasslulkom lilkom it-telespettaturi l-ewwel darba fuq Mr. Fisherman. Fil-fatt kif ikun rama bil-lest, flimkien jiena u Clayton nispjegaw daqsxejn kif hija s-sistema u wieħed x'għandu jkollu biex imur sajda għall-Lizz. Iżda tajjeb li nitkellmu wkoll li b'din is-sistema mhux Lizz biss wieħed jista' jaqbad. Nistgħu mmorru għal żmien it-ton catch and release, jiġifieri naqbdu xi tonna u nistgħu nerġgħu ovvjament nirilaxxaw allura l-baħar. Nistgħu naqbdu xi serra sabiħa, nistgħu naqbdu xi lecce, jiġifieri nistgħu ngħidu li hemm varjetà kbira oħra ta' ħut x'wieħed jista' jaqbad bis-sistema li se waslulkom illum. It-temp jidher li minkejja li huwa daqsxejn imdaħħan iżda nistgħu ngħidu li l-baħar forsi għandna ċafċifa u xi minn daqqiet tajjeb li wieħed jgħid li anke dik innaqra ċafċifa tista' tgħin biex ikollna xi qabda tajba. Aħna nkomplu narmaw se nitilqu għalhom itri biex b'hekk inkunu nistgħu nibdew il-parti fejn it-teknika u formazzjoni li nispjegaw kif għandha ssir is-sajda. Narakom iktar tard. Clayton, din il-ħolma minn fejn ġiet?
Fimni, dik bdiet memeta, minn dejn kont imħajjar għat-trolling u jekk qed tifhem, u peress li xi kultant il-life bait huwa diffiċli biex sibu. Mhux xi kultant, ħafna drabi. Ġifieri, kelli mbagħad bħal speċi tadotta teknika li tuża ħut mejjet. Issa ħut mejjet ovvjament. M'għandek xi kif faċilità li l-ħut ħajhom waħdu. Ovvjament tippikjalu xi ħaġa li tom. Li tom ovvjament. Ħallik kieku ħajja. Eżatt. U l-inter importanti li ma jispinjax. U per speċi dejjem kont insaqsi hekk u min jgħidlek hekk u min jgħidlek hekk. Insomma, nistgħu ngħidu li inti għad tumba tisma' ħa nipprova nikkreja. Eżatt, nipprova xi ħaġa għalija personali. Nistgħu ngħidu li ġiet kreata din il-preda pro li nistgħu ngħidu. Li hija suċċess għaliex kif se taraw il-qoddim issa Clayton se jispjegalkom kif inhi kif tillixka il-ħuta li hija sempliċi immens u kif wieħed jista' jitfa' ħarbaħar biex jagħmel is-sajda. Jiena se nħalli din id-darba f'idej Clayton biex jagħti spjegazzjoni fid-dettall u mbagħad niddiskutu wieħed x'jomp jista' jagħmel Clayton. Ifondix, ma jfondix, imma dawn huma kollha sekondarje, nistgħu ngħidu li l-iktar konċett huwa importanti li inti jista' jkollok dan din il-gadget fejn inti tista' tmur tista' tblixka mejta, iżda nista' ngħidilkom li tom isha ħajja. Ħanħalli f'idej Clayton ħalli jispjegalkom il-kunċett kif ukoll kif wieħed għandu jarma il-laċċa jew nkella l-vopa. Imma insomma, dak li nsibu ħanajtek. Narakom iktar tard. Melkim rġajna għaltajna biex inkomplu niddiskutu u nifirxu fuq dan is-suġġett health and safety, assigurazzjoni, suġġett żgur li huwa utili perswas għal kull individu li għandu xi tip ta' qoxra tal-baħar ibda minn ċatra savapur kbir. Ħafna nies jaħsbu li ma hemmx għalfejn jinxurja d-dajxa tiegħu għaliex isma' jgħid isma' jiena mhux se naħbad ma' ħadd. Fimt u mhux jiġri li xejn, jew isma' li xejri li nsewwi. Iżda naħseb li ftit huma dawk in-nies li jafu għal xiex importanti li jkun assikurat. U dan si għajdilna Melkim. Għan nibdew l-ewwel nett, il-liġi Maltija titlob li kull biċċa tal-baħar li jew hija reġistrata kummerċjalment, jew inkella għandha dajsa li hija ta' 9.9 horsepower iktar, irid ikollha mill-inqas polza tal-assigurazzjoni skopi terzi. Għal ammont ta' mhux inqas minn 233,000 euros, jew inkella qed ngħidu 100,000 lira mill-liri Maltin, sewwa mill-antiki. Din hija obbligatorja li tkun talli ma tkun it-tip ta' dajsa tiegħek irid ikollok infors. Issa xi tkopri din għadula it-tert partjoni. Din hija simili ħafna bħal meta tinxura karozza tat-triq. Però hemm differenza ħan nispjega dalwaqt. In basikament qiegħed tkopri f'każ li alla ħares qatt tikkaġuna inċident jew tinstab li jew mill-ownership jew mill-użu tad-dajsa tiegħek inti kont negligenti jew responsabbli għal ħsara, danni jew injuries li terzi persuni li jista' jkunu passiġġieri fuq id-dajsa tiegħek, jista' jkunu buqgħa d-dasa, għawiema, fish farms, pontoons, dajsa oħra, ikun min ikun. U il-polza tipprotiġik biex jekk dawn nies jieħdu azzjoni legali kontrik, se tkun azzjoni legali jew f'qorti jew f'ambjent bonarju. U tintalab tħalla somma għal dik id-danni, il-polza tagħmel tajjeb kemm għal l-ispejjeż legali biex tiddefendi l-pożizzjoni tiegħek kif ukoll għal dak l-ammont li tiġi mitlub biex tħallas mill-qorti. Sa il-limitu li tkun xi għatalih f'dak każ qed ngħidu eżempju jibda minn 233,000 imma tista' jibqa' jitla sa 10 miljuni ġifi skont kemm kbira d-dajsa. Il-punt huwa li jekk inti ma tinstabx li għandek tort, allura ma tiġix obbligat li tħallas, sintendi l-polza ma tikkikjax, il-polza ma tħallas lanqas. Ġifieri mhux għax weġġa' xi ħadd fuq id-dajsa tiegħek awtomatikament inti tħallas. Ġifieri kemm ħafna każi, fejn eżempju kien hemm xi ħadd darba li biex jgħin kien passiġġieri fuq dajsa, mar daħħal idejh għax qabad ħabel mal-iskrun u mar jiġbed il-ħabel buona volontà tiegħu. L-iskrun għam ġibed lura u ħadet lu jidu. Is-sid ma qallux biex jagħmel hekk, diġi da bona volontà tiegħu. Ovvjament ma kienx każ fejn is-sid instab responsabbli, allura f'dak il-każ il-polza ma ħarsitx. Ġifieri dejjem qed ikun hemm distinzjoni. Issa distinzjoni li semmejt qabel fil-fatt bejn tal-karozzi u tal-dajes hija li tal-karozzi hija regolata minn kapitlu 104 tal-Liġi Maltija li jgħidlek illi jekk ikun hemm ħsara
tħallas dejjem il-polza u mbagħad jekk ikun tort tal-assigurat, pereżempju għax kien taħt l-influenza ta' xorb jew droga jew kiser xi liġi, tirkupra mingħand l-assigurat. Fil-każ tad-dgħajs mhix hekk. Fil-każ tad-dgħajs jekk inti qed tikkommetti reat eżempju, qiegħed tiġġorha klandestini, qiegħed taħt l-influenza ta' xorb, jew qed tikser xi liġi bħal għaddej bi speed ġo port eżempju, u tikkaġuna inċident, jekk dak l-inċident qed imur kontra waħda mill-kundizzjoni tal-polza, il-polza ma tħallas. U tiġi retirement inadempjenti, tiġi waħdek ġvija. Tiġi indipendenti li jendiet, ovvjament. Għasek, responsabli jendi. Għonek da jħollu jorbot ma li diskutejna l-ħar darba fuq health and safety, jek inti ma tkunx aġġornat u timxi skont health and safety regulations, qabli ti preġudika anka l-polza. Issa, ma di kumbat għandek l-option li tista' wkoll tinxurja l-opra nfisha. Bħala il-comprehensive. U di tkoprija kemm fil-baħar, kemm fuq l-art, kemm fil-garax, fit-triq, waqt li tittellgħu tniżżel. Bażikament għandek seħruq vendikazzjonijiet mal-temp, acts of God, kollizjonijiet. Ħafna nies jgħidu lek acts of God mhuwiex inxurjati, dik anomalija. Acts of God huma inxurjati ma l-iktar ħaġa anzi huma koperti mill-assigurazzjoni, però il-kelm acts of God tintuża minn nies ta' triq. Fl-assigurazzjoni nirreferu għalihom skont il-polza. F'dan każ Pairs of the Sea, ġifieri bħal sajjetti mal-temp, terremot, maremot, white squall, tsunami, daw kollhom ma koperti. Allura biżibilju ta' affarijiet li xiex tkun jagħti inxurjat. U llum hawn prezzijiet għal kull tip ta' boat, hawn estensjonijiet, tant hemm affarijiet li tista' tibqa' żżid inti. Li bażikament polza tista' tiġi maħluqa speċifikament għat-tip ta' dajsa. Tailor made. Għat-tip ta' l-użu, mhux għad dajsa biss. Ġifieri għandek ikun sajjet professjonali dan ovvjament ukoll. Fuq is-side hemm polza apparti fil-fatt. Hemm polza apparti. Melkin, bħas-soltu aħna nibdew nparlaw. U nista' ngħidilkom li nistgħu nagħmlu satejjien hawn Melkin imparlaw. Fuq dan ħanajtek is-suġġett ferm interessanti iżda bħas-soltu il-ħin ma jtinix. Aħna nalqu wkoll din l-iskeda żgħira flimkien li qattajna, iżda nerġgħu niltaqgħu darba oħra fejn Melkin se jtina spunti oħra importanti rigward l-assigurazzjoni. Mela, issa nispiega kif tqabbad il-Preda Pro mal-Fishing Line u kif ukoll tqabbad il-kulpara jew single hook. Kif qed jixtieq? Mela, jiena qed nuża Reparamot biex inqabbadha ma' xlief. Peress li għedin nistadu għallit preferibilment nużaw il-wire trace. Hemm diversi boundaries ta' wire trace. Ovvjament iktar ma jkun għadu d-dawl tuża wire trace din tal-qiegħ. Biex tipprova ovvjament tinganna l-ħuta. Wire trace jew fishing line. Il-moro li ħad iżgħu. Id-daħluk minn hawnhekk minn wara. U ddaħlu is-sqif. Imbagħad ovvjament bil-crimping tool. Fast off the set. It will go. I'm about to fill that room. This is process. To solve, I will pair up your single hook. The whole sleeve lower. Bat il-kulpara jew single hook nagħtużaw. Issa bħala tul
dejjem tuttara skont id-daqs tal-ħuta. Preferibilment il-kulpara u s-singil hook ikun it-tul daqs ketkol tal-ħuta. Ħalli inti tħalli demba free. Għax iktar ma tagħmel affarijiet fuq demba, tfaħ fuq demba, hemm tendenza li timbaramlek tispinja u għalli anke xed tista' ttajjeb. Dak huwa il-proċess kollu. Waħda mir-roħla li se nibdew niddiskutu apparti t-teknika u informazzjoni hija fuq safety at sea. Kemm importanti li wieħed verament ikollu l-affarijiet kif suppost fuq il-baħar. U forsi ftit naħsbu kemm importanti il-mobile phone li konna fuqna llum il-ġurnata. Il-mobile phone, peress li ħafna mid-dajjes f'pajjiżna iduru max-xatt, huwa strument ħanajtek utili ħafna li wieħed għandu importanti juhu ħsieb meta jkollu bżonn xi ħaġa. U allura tajjeb li wieħed jispjega ftit x'inhu mal-possibilitajiet u x'hawn illum biex inti tipproteġi dan il-mobile biex bekk meta inti tiġi bżonnu se tużah. Illum se nurikom prodott verament interessanti. F'idejja għandi li xejħula dry bag. Ħa nispjega ftit x'tagħmel din id-dry bag. L-ewwel nett li għandha vantaġġ hija s-sempliċità li inti titfa' il-mobile fih u kif tingħalaq. Fil-fatt tingħalaq nistgħu ngħidu automatic weħeda. X'użu għandha tajjeb. Ejja ħammurru mill-aspett sportiv li inti tista' titfaħħa taħt l-ilma u titfa' tiġbex xi ġisri tratti u tuħu anka xi video. Iżda aħna se nerġgħu mmorru fuq l-aspett importanti li l-aspett li inti jekk ikollok bżonnu tista' tużah. Il-vantaġġ ta' din id-dry bag hija li inti din tista' tinżel sa 30 metru taħt l-ilma. Fil-fatt qed idoq il-mobile u inti tista' tirrispondi d-enerġi ċempilli, ċaw. Tista tirrispondi minn ġo fih, tista tmexxi touchscreen. Iżda l-aktar ħaġa importanti hija li anka kinti jaqalalek xi ħaġa u jkollok tispiċċa l-baħar il-mobile ma jiex xarrab qatt fl-ebda ħin kif qed naraw jiena qed indeffes il-dry bag bil-mobile tiegħi kompletament taħt l-ilma. U li għandek vantaġġ li inti il-drajbe il-mobile tibqa' tużah bla problemi ta' xejn. Biċċa għodda importanti, iżda huwa importanti ħafna li inti l-għodda li huwa l-mobile li jkollok ikun qiegħed f'post sikur. Jien ma fadalli xejx inżidilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Issa wasalna biex insamru il-ħuta. Il-ħuta importanti li tkun it-toja ta' sewwa, jekk f'każ li tkun sawrella, bobin jew kavallu importanti li tiżdogawla x-xewqa ta' dara billi tagħmlula ftit dal-movement ISUS. L-aċċa ma tix parir li tagħmlula dil-movement għax hija fraġli ħafna. Kif issa nara? Ittella il-locking pin tiftaħ ħalq il-ħuta tara li hija fin-nofs u l-pin lest. Issa importanti għaw daw iż-żewġ pinnijiet ittellaħħom taħt għajn il-ħuta biex kemm jista' jkun iż-żommela ħalqha magħluqa. U l-ħuta lesta msamra. Mbagħad kemm tqabdu l-kulpara.
Ek Clayton tana spiegazzjoni fil-dettal kif wieħed għandu jarma din il-Preda Pro, fil-fatt jekk inkunu se nużaw żewġ qasab huwa importanti li ma jkonniex iż-żewġ qasab bl-istess livelli. Jiġifieri għandna mpoġġu waħda f'superfiċje, jiġifieri fil-wiċċ fejn se tistat mingħajr weight ta' xejn u l-oħra nagħmlula jew 150 jew 200 grams skont ovvjament tajb li wieħed ifittex il-ħut biex hekk inkunu qegħdin nistadu f'żewġ livelli differenti. Bħala ta' spjegazzjoni Clayton anka bħala ħarija nistgħu nużaw 60 jew 70 u mbagħad ovvjament nistgħu neqilbu għal braid. Bħala qasab nistgħu ngħidu l-importanti li jkollhom punta leġġera anka tas-silikon huwa tajbin ukoll u nistgħu ngħidu li hekk tajna spjegazzjoni kif wieħed għandu jista' tissajda bil-Preda Pro għal xi lizz jew xi serra. Issa kull ma jonqosna li aħna nistennaw biex jekk nieħdu xi messa għandhom u flimkien aħna nistgħu nesperjenzaw il-ħuta fid-dajsa. Għal darb'oħra ninsabu ġol ħanutti tal-ħut. Gerry, insellimlek, isħan għat-tamel tagħha, iżda nista' ngħidilkom li jien llum se nagħmel ostanara għaliex bl-air condition, frisk u frisk ftit mhux ħażin, u mdawrin b'dan il-kesħa li qed twaddab din il-mejda sabiħa tal-ħut. Se nitkellmu fuq ħuta ħanajtek li hija favorita tal-Maltin u għandha karattru ħanajtek ma' pajjiżna. Il-pixxi spat, Gerry, il-pixxi spat ħuta tajba ħafna. Kif nistgħu nsajru għall-pixxi spat? Il-pixxi spat għandu ħafna bħal da żminijiet pereżempju tas-sajf li jagħmlu ħafna barbecue, tinqa' ta' ħarira ħoxna ftit ħoxna aktar mis-soltu għax jisek qed tagħmilha fuq il-grilja. U kif ħan immarinawa? Hekk għajdilhom naqra hekk? Jien minn jiġi hawnhekk inħobb ngħidlu dejjem. Inħobbu nimmarinawa bil-ħabaq, bin-nanieħ, bit-tom u bit-tursin. Xilumija masura ftit imbit abjad. Daqshekk inħalluha ftit. Jekk intu għadaw kissijaw nof satejl aktar. Ġol friġġ. Friġġ, immarinata dejjem ġal friġġ. Sewwa. U għal fuq il-grilja, nistgħu nużaw minn dak l-immarinar stess. Mal-pixxi spat. Ġifieri mbagħad nistgħu nidilku ftit. Nidilku ftit magħha. Sewwa, u naħseb bħala dewmin fuq il-grilja l-pixxi spat. Bħala dewmin jisek ittieha 5 to 6 minutes fuq kull naħa. Għaliex il-pixxi spat ma jdumx daqshekk. Ma jdumx daqshekk imbagħad wans li jkun diġà marinat joħod lok anqas sħin. Steak fish, Gerry, allura nistgħu ngħidu wkoll il-ħbieb tagħna li minn forsi ddejqu xi xewka li hemm uħlaw il-pixxi spat ma fihx. Xewk kif qegħdin naraw għandu dik l-adma fin-nofs iżda nista' ngħidilkom biex ispat ta' Malta li nqabad fil-Mediterran. Biex ispat huwa ħuta li tinqabad minn sajjieda Maltin. Hija ħuta ħanajtek hekku li aħna għandna ċertu namra mal-biex ispat u x'hekk għaliex mis-sirijiet ngħidhom jistadu ħafna għal snin twal. Fil-friża inħalluh xi ftit l-aħjar frisk Gerry. Ibni bħala steak fish. Qed nitħattu dejjem fuq steak fish, ma tkunx flaħx daqs bħal meta ngħidu ċappullazza, sargu, ħuta tal-qiegħ fimni. Hija ħuta tal-wiċċ. Ekku, ħuta tal-wiċċ naħseb huwa importanti ħafna. Li tiegħek ġimgħa u nofs ikun biżejjed. Tajjeb, imma dejjem nibqgħu ngħidu li kemm jista' jkun hekk wieħed jista' dejjem frisk dejjem. Jista' jippjana jgħid isma' jien illum għandi aptit biċċa fixxi spat tajba mela. Ejjew san Gerry u nista' ngħidilkom li jkollkom slice fixxi spat. Verament, sabiħ. Gerry, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Fatt kellna daqsxejn moviment għaliex il-ġiex qasab missewna żda sfortunatament it-tnejn ma nqabdux aħna se nerġgħu indawru biex fek forsi ninsertaw li nwaħlu xi waħda. Jista' jkun li
dan il-ħin seta tkienet iktar serra mill-lilit aħna se nibqgħu nippruvaw biex bekk anke tesperjenzaw is-sajd dak kif ukoll kif għandu wieħed biex imur jistat trolling bliska tajtek mejta imma taħdem daqs li kieku ħajja. Naraw kuraġġ ħbieb ħalli forsi nieħdu xi messa u nkunu nistgħu waħlu xi ħuta. Għanna raw kena missa sabiħa oħra, għanna raw daċxejn. Ekku fil-fat, ġejjen bija. U għek reġat xelsi tinna, donnu muħiċ etitina ċans. Nispera li rajtu li kena serra oħra, donnu etitina kedda. Kull darba armati tajjeb ħafna, iżda aħna ħanibqgħu nittantaw xortina biex bekk inkunu nistgħu nirukhom serra fuq id-dajsa inkunu fil-istadu. Hekk badna l-ewwel waħda u nistgħu ngħidu araw daqsxejn kemm hija ħuta salvaġġa proza klejt. U hekk nistgħu ngħidu li wara dawn il-kebet li tat naraw daqsxejn kemm hija ħuta b'saħħitha fil-fatt qatt set ukoll xorta biex jismu iżda biddilna s-sunna araw nistgħu ngħidu li ħadna l-ewwel riżultat pożittiv. Araw daqsxejn xi żmien ta' ħuta hija ħuta żgħira akkont imma b'saħħa tremenda. Proset klejt nistgħu ngħidu li fl-aħħar nexxinna ninganna għajla titħaq bina għal ħafna ħin aħna wassannilkom l-ewwel ħuta ħanarmaw ħankomplu nistadu. Kif rajna irnexxinna inwaħlu l-ewwel serra minkejja li kellna dawk id-daqqiet kollha kellna nkabbru u naraw daqsxejn għaliex bdejna beda jmissna u nitilfuha fil-fatt kif kabbarna s-sunnara ta' wara għaliex tajjeb li wieħed irid dejjem jiċċekkja għaliex forsi għallizz mhuwiex tajjeb li jkollok sunnara kbira fuq wara iżda għas-serra iva, għalhekk huwa sabiħ is-sajt interessanti għaliex inti tkun titesperimenta u tara liema kundizzjoni għall-aħjar għal ħud differenti. Fil-fatt xamilna wkoll poġġejna l-Preda Pro il-kbira li għandha iktar weight u hija għandha body ikbar, allura li għenitna nkunu nistgħu inkabru l-ħuta għaliex inserta li l-laċċi li kellna huma ftit kbar. U dina tajjeb ukoll li wieħed jaħseb fuqha li meta jkollu l-iska kbira importanti li jkollu is-size lieħor, is-size kif qegħdin naraw hemm differenza sostanzjali ħafna bej iż-żgħira u l-kbira u għalhekk huwa importanti li skont il-ħut li jkollok tbiddel. Aħna fil-fatt mhix narmajna bil-kbira der iktar pożittiv ħa ngħidlek kellna aktar mess tajjeb u fil-fatt ukoll weħħilna l-ħuta. Fil-fatt reġgħet misset oħra fil-fatt qed naraw il-Clayton ħa messa u naraw daqsxejn insebu bil-mod fil-fatt qed naraw xi ġmiel qiegħda tfawwar il-barra ħafna jiena naqqas il-gas bil-mod biex bekk naraw daqsxejn fil-fatt naraw xi ġmiel ġejja bħala ħuta hija ħuta sabiħa ferm ejja Clayton fil-fatt ejja u hekk u hekk tlifna waħda mill-isbaħ serer għaliex qaxtet inna sfortunatament qaxtet il-wajer. Nistgħu naraw li kienet serra sabiħa bħalissa ngħid biex inti waħda ġew idnejjien ħajkolli mmur noħroġ il-kop għaliex dina tlifnija nistgħu ngħidu bl-eċitament u bl-entużjażmu li kellna llum tlifnija għaliex ma kenniex kop f'idejna. Jiġifieri nitalmu minnhom dawn l-affarijiet ukoll l-isfors, l-entużjażmu, kellna serra sabiħa bħal din, iżda l-kop kien hija ġewwa. Għalhekk inkomplu nistadu biex nerġgħu nippruvaw naqbdu serra sabiħa oħra.
Fatt erġajna ħadna messa oħra u jidher li l-ħunta għadha hemmhekk araw daqsxejn xi ġmiel fil-fatt qiegħda tagħti ħafna. Ġajna ħadna messa oħra fil-fatt araw daqsxejn x'tagħti fil-wiċċ hija tradizzjoni ħanajtek ta' din it-tip ta' ħuta. Kontinwament il-ħin kollu. Ek, yes, u minkejja li jenna nistragiljaw ħanajtek biex insibu l-aħjar armar għal din il-ħuta nistgħu ngħidu li fl-aħħar kellna l-ewwel riżultat. Sakemm tlejtin ħanajtek ineħħi l-ħuta jien se nispjegalkom daqsxejn x'armajna biex bekk anke intom tapprezzaw kemm importanti li għal kull tip ta' ħuta wieħed għandu jarma sistemi differenti. Jekk hija għall-lezz, jekk hija għas-serra, nistgħu ngħidu li dejjem iridu naddattaw għal dik il-ħuta. Aħna f'dan il-programm intom rajtu segwejtu magħna kemm il-messa kellna, kemm il-daqqa kellna u dejjem pruvajna nbidlu aħna għexna magħkom din l-esperjenza għaliex dejjem pruvajna nbidlu sunnara mbagħad kulpara u mbagħad ħaxxinna l-wajer. Iżda ovvjament wieħed irid jibqa' ħanajtek araw daqsxejn kemm hija ħuta b'saħħi ta' kemm hija ħuta sabiħa fil-fatt inqabdet bis-sunnara ta' wara u nistgħu ngħidu li issa armajn ilha ħabel li nistgħu ngħidu hemm ċans li ħanajtek żammejniha. Aħna se nkomplu nistgħu din hija l-mozzjoni li inwasslu lilkom it-telespettaturi id-dar Prosek Lejtin. Ħanarma nkomplu nistgħu. Fil-fatt erġajna ħadna messa sabiħa ferm. Helset. Ħuta wkoll li tiġri ħafna magħna allura kif qegħdin taraw ta' viċina ħafna id-dajsa. Uppu reġgħet ħelsiet inna. Nistgħu ngħidu li verament hija ħuta diffiċli ħafna biex tistgħada minkejja li kellna riżultati pożittivi. Wieħed jista' żgur ma jikkonferma li bħala armar ħanajtek bħala sistema ta' trolling wieħed ma jistax jgħid li mhijiex effettiva għaliex kif rajna u segwejna il-ħuta mejta tom sabiħ ħafna li bekk tattira ħafna il-ħuta il-predatur kemm jekk hija serra u kemm jekk huwa xi lezz. Aħna nsertajna din il-ġurnata li nsertajna ġonofs kwantità kbira ta' serra li ovvjament il-karattru tagħha hija li taqta' ħafna.
aħna ma ħniex naqtaw qalbna se nkomplu nistadu di fil-fatt ħadetilna kollox din id-darba nistgħu ngħidu ma żgur li hija sajda sabiħa ferm u nistgħu ngħidu li b'din is-sistema wieħed żgur juhu pjaċir u juhu dak li jixtieq meta jmur jistat. Mozzjoni kontinwament. U hekk irġajna ħadna missa oħra fil-fatt il-ħuta ġejja kontinwament. Ma naraw daqsxejn kemm hi ħuta li tagħti ħafna kontinwament ma taqtax qalba din il-ħuta. Iżda aħna wkoll. U hekk irġajna qbadna serra oħra raw daqsxejn minkejja li qed ittina. Kull kedda iżda nistgħu ngħidu li hekk fil-fatt badna serra oħra araw daqsxejn is-snien kemm importanti kif tattakka fil-fatt nista' ir-reġija turina li hemm nofs il-ħuta, nofs il-laċċa kompletament ġoħalqa u nistgħu ngħidu allura li anke l-messa taffetwa ħafna li jekk il-ħuta tattakka u tibla il-ħuta kollha hemmhekk għandna ċans kbir li ħanajtek il-ħuta. Mela jiena fil-fatt anka nissuġġerilkom ħafna li jkollkom apparat bħal dan hekk għax araw daqsxejn meta l-ħuta tibda tagħti importanti li ma jkollokx ma tkunx qiegħed viċin ħalqa li x'tista' tweġġak. Hija klejt! Fil-fatt messiet innajja araw di fil-fatt hija sabiħa mment kif qegħdin naraw bil-mod. Hija sabiħa ħafna, nisperaw li. Ih, mamma mia! Araw daqsxejn xi ġmiel. Ih! Raw daqsxejn il-ħuta ċellida kontinwament. Proses ngħid welda. Raw daqsxejn xi ġmiel. Tajjeb li alla volja nkunu eċitati ħafna dan il-moment wieħed joqgħod attent ħafna. Raw daqsxejn xi ġmiel nistgħu ngħidu li. Hija waħda mill-isbaħ li qbadna żgur segwejtu esperjenza sabiħa kif titla minn ġol il-ma araw daqsxejn kif tqatta il-ħabel kontinwament bit-tidwir tagħha iżda nista' ngħidu li din id-darba żammejn hija qiegħda fuq id-dajsa. Fil-fatt waħħanna oħra tidher sabiħa wkoll. U
ek badna. Dir istawna idoli l-inqas wahda li ħabtitna. Wara u daqxejn nistgħu ngħidu verament li dinja sajda oħra interessanti ferm, sajda li wieħed jista' jipprattika b'sempliċità għaliex forsi jekk wieħed ibati ħafna jew jara muntanja kif għandu jilliska ħuta bil-preda pro żgur li hija sempliċi ħafna għaliex kemm titfa' il-ħuta ġol preda pro u tista' tmur tistat. Pro se taħna nkomplu nistadu klejt. Naqsina l-gas, naqsina l-gas. Għadna messa ta' ħuta aktarx li huwa lizz għaliex anka l-messa kienet kompletament differenti ħanajtek il-qasba titgħawweġ u fil-fatt kif wieħed seta' jissoponi li anka il-ħin huwa ħin ta' lizz u hekk fil-fatt badna lizz ukoll ġmien. Però seta' naw xi ġmien anka il-kobor ta' dan il-lizz u nista għaraw daqxejn fil-fatt kif gerrima il-ħuta u nista u najdu li għanna lizzabiħu kol prosete. Wasanna fil-final ta' dan il-programm ukoll, il-programm li ddedikajni ħanajtek fuq il-sistema tal-Preda Pro kif wieħed jarma il-ħut mejjet iżda kif rajna bil-moviment tal-Preda Pro jerġa' jiġi donnu isu ħaj u r-riżultati kienu pożittivi ħafna. Klejtin jiena nirringrazzjak tal-li inti jogħġbok tiġi fil-programm tagħna Mr. Fisherman u jiena lilkom tad-dar żgur li wassannilkom mozzjoni kemm meta bdejna nitilfu l-ħut kif ukoll ovvjament meta badna l-ħut u badna s-serer, badna anka il-lizz ukoll biex ovvjament wieħed jista' jikkonferma li l-Preda Pro ovvjament hija ħanajtek dik il-gadget li wieħed għandu jkollu ġol-kaxxa tas-sajt tiegħu. Jiena ma fadalli xejn inżidilkom, grazzi ħafna u narakom il-ġimgħa d-dieħla.